nassumi dak li ġara lejla huwa gravi ħafna u serju għaliex kieku fil-11 ta' filgħaxija lejla ma konniex inkunu hawn. Nixtieq nibda billi nitlob kjarifika minn għandek. Huwa minnu illi kien hemm membri mill-Kummissjoni Elettorali li lejla kienu qegħdin jiċċekkjaw id-dokumenti tal-vot blużu ta' whisky, nail polish jew surgical spirit u forsi nagħmillek aktar domandi wkoll. Ġejtu assigurati jekk il-vot jistax jiġi mbabas u wkoll jekk hux veru li din il-karta iġġiebet b'mod maġġel. Le, issa d-dettalji użawx il-whisky jew sax ngħidlek. Sax nirrispondi. Jien naħseb dak li jistgħu jirrispondu l-Kommissjoni Elettorali. Rigward il-karta, ċiċordnata b'mod maġġel jew mhux maġġel, whatever, rigward il-karta ta' sigurtà, ilna nitkellmu fuqha xhur sħaħ. Ġifieri bajnejkom ġejtu ċertifikati li dan ma jistax jitbabas. Mistoqsija li Dr. Falzon jogħġbok. Permetti domanda naħseb domanda importanti wkoll naħseb għal kjarifikazzjoni ta' nisem barra. M'għandek risposta liha? Le, m'għandix risposta. Le, mhux m'għandix risposta. Għandi risposta ta' jekk ma importax Dr. Falzon jogħġbok. M'għandi l-ebda problema. Allura le, m'għandu l-ebda problema biex jirrispondi. M'għandu l-ebda problema biex jirrispondini għalli. Li nista' ngħidlek bħala fatt illi il-karta issa jiena ma nafx ma rridx imma mid-domanda tiegħek isni qed iġibni f'dubju jekk għandek xi biċċa karta inti bir-rispett kollu. Għax aħna qed tgħidu li kollox assigurat, qed tgħidu l-konferenza stampa u ma tafux jekk il-vot jistax jiġi mbabas violentom. Hekk qed tgħidu. Mistoqsija, Dr. Falzon